Fl-okkażjoni tal-55 sena ta' servizz lejn dawk l-aktar fil-bżonn, il-Caritas Malta organizzat wirja ta' pitturi bl-akkwarelli mill-artist magħruf John Martin Burch flimkien mat-tifla tiegħu Claire. L-esibizzjoni bit-tema In the Heart of Spring minn barra li serviet ta' ċelebrazzjoni ta' dawn il-55 sena ta' impenn kienet irrelata wkoll mal-ħidma ta' Caritas Malta li ġabet rebbija ġdida fil-ħajja ta' ħafna nies. Għalkemm il-missier u bintu kienu essibew ix-xogħol tagħhom f'diversi wirji ta' arti, din hija l-ewwel darba li jagħmlu wirja kompluta flimkien bix-xogħlijiet tagħhom. Il-wirja kienet tikkonsisti f'madwar 35 kwadru bl-akkwarelli u saret fil-Caritas Community Center triq Mountbatten il-Ħamrun. Din kienet għal daqstant opportunità wkoll għal dawk li qatt ma attendew f'dan iċ-ċentru fil-komunità li ġie inawgurat mill-Prim Ministru Robert Abela f'Novembru li għadda. Il-binja li kienet mitluqa inbidlet f'ċentru ta' servizzi komunitarji bla ħlas, blan li jgħin in-nies jintegraw lura fis-soċjetà. Dan sar anki bajnuna sostanzjali min-naħa tal-Gvern. Dakinhar il-Prim Ministru afferma l-impenn tal-Gvern li jibqa' sensittiv għal ħtiġijiet tan-nies filwaqt li jirrikonoxxi li kulħadd ħaqqu t-tieni opportunità. Id-direttur tal-Caritas Malta Anthony Gatt qal li l-flus kollha li daħlu mill-bejgħ tal-pitturi li kienu esebiti se jmorru biex il-Caritas tkun tista' tkompli jissaħħaħ is-servizzi tagħha. Il-Caritas ovvjament tiddependi minn benefatturi, tiddependi mill-attività ta' fundraising li tagħmel, għandna servizzi li jiddependu kompletament 100% minn dawn il-fondi u r-risorsi u tajjeb ngħid li John Martin u t-tifla tiegħu aħna narawhom bħala benefatturi tal-Caritas ukoll u mhux biss tal-Caritas imma proprju tal-familji li aħna nkunu qed nagħti servizz lilhom.